B'investiment ta' 40,000 euro ġew inawgurati 15-il defibrillatur f'San Vinċenz de Paul, apparat li jintuża f'każ li persuna tikkollassa. Dr. Paul Zammit, konsulent tal-anzjani, qal li dan l-apparat huwa utli għall-isptar li jilqa' fih aktar minn 1000 anzjan f'każ ta' emerġenza. L-AED tkun importanti ħafna għall-isptar għax ħadd naqqas ir-riskju ta' pazjent li jista' jimut. Il-kap eżekuttiv ta' San Vinċenz, Kutajjar, spjegat kif ġew evalwati ċerti riski u kif ġew indirizzati. Kien għalhekk li sar studju biex naraw x'teknoloġija ħanużaw, kemm għandna bżonn minn din it-teknoloġija u kif għandha tiġi imqasma madwar San Vinċenz. Dr. Kutajjar qalet li dan l-apparat huwa faċli biex jintuża anke minn persuni li m'għandhomx sfond mediku. Qalet li l-ħaddiema se jingħataw taħriġ dwar l-użu ta' dawn il-magni. Li huma mqasmin f'postijiet strateġiċi milħuqin minn kulħadd biex f'każijiet ta' emerġenza dak li jkun jista' mill-ewwel jagħmel użu minnhom u kif qed ngħidu għal ftit minuti wieħed jista' wkoll isalva l-ħajja ta' dak li jkun. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Deċelis, qal li dan l-iżvilupp huwa importanti għal din il-faċilità biex tkun imħejjija għall-emerġenzi. Kuntenti li San Vinċenz qiegħed jillidja f'diversi oqsma. U dan huwa qasam ieħor li San Vinċenz ta' l-istandards ta' fejn għandna naslu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.